Il-pandemija tal-COVID-19 ġabet magħha sfidi għal kulħadd, imma permezz ta' €900,000 mogħtija mill-Gvern u minn Sport Malta, klabb sportivi differenti setgħu jkomplu joperaw bl-aħjar mod possibbli, fosthom dawk tal-water polo. Il-President tal-Klabb tal-Exiles, Andrew Paris, għalilna li l-għajnuna tal-Gvern għenet ħafna għal bosta raġunijiet, fosthom għaliex setgħu jitħallsu l-pagi kemm tal-coaches kif ukoll tal-plejers. Nexxinna nibqgħu għaddejjin bil-attività tagħna kemm ta' swimming, kemm ta' water polo, kemm fil-kbar iż-żgħar u anke nisa. U allura l-atleti tagħna jistgħu jitħarġu b'mod regolari. Din ovvjament hija soljef kemm atleti, kemm għalina li nistgħu nibqgħu għaddejjin bil-kompetizzjonijiet u bil-preparamenti tagħna nispera li jkollna staġun kważi normali. Meta tqabblu ma' barra fejn l-istaġunijiet qed jieqfu ħin kollu, naħseb għandna fortuna kbira li nistgħu nagħmlu din. Tkellimna wkoll ma' Matthew Zamit, il-Viċi President tal-Klabb ta' San Ġiljan, li ringrazzja lil Sport Malta ta' din l-għajnuna u tal-li femet is-sitwazzjoni li kienu għaddejjin minnha il-klabbs f'pajjiżna. Mela ovvjament inkomplu ninvestu speċjalment fit-tfal tagħna fin-nursery, il-flus ġifieri nkunu qed nofquhom fin-nursery, kif ukoll fit-tim tan-nisa kif ukoll tal-kbar. Però l-iktar ħaġa importanti għalina bħalissa f'dan l-istadju hija li nkomplu naħdmu fuq il-proġett tal-pixxina tal-Klabb ta' San Ġiljan. Għandna ħafna spejjeż bl-istudji ta' taħt il-baħar, permessi u affarijiet ġifieri żgur li se nsibu x'nagħmlu b'daw il-fondi. Il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta Marku Tajjar tenna l-importanza ta' dawn il-fondi lill-klabb sportivi, fosthom dawk tal-water polo. Ingħataw f'żewġ postijiet differenti, pereżempju kull min juża l-faċilitajiet ta' Sport Malta ma ħallas il-faċilitajiet tiegħu fl-2020 u barra minn hekk kull min għandu art tal-Gvern u allura jkollu l-ċens biex iħallas il-dillard Sport Malta ħallsitlu ċens tiegħu. Bla dubju ta' xejn l-importanza kienet waħda notevoli għaliex il-klabbs fi żmien il-pandemija batew mill-introjtu, batew ukoll biex jibqgħu għaddejjin f'mumenti diffiċli u allura inċentiv bħal dan ta' €900,000 għen lill-klabbs u l-assoċjazzjonijiet differenti biex ikomplu għaddejjin.